Fi pjazza Tritoni, Malta naqdet ma' 50 pajjiż ieħor sabiex tqajjem għarfien dwar id-drittijiet tal-annimali. Malli daqqu l-5 tal-ħadd wara nofsinhar ingħatat bidu għal attività b'numru ta' nies iżommu ritratti ta' annimali maħqura. One News tkellem ma' Harun Ali, il-koordinatur ta' Animal Liberation Malta, fejn saħaq dwar li lan ta' din it-12 l-edizzjoni hija li ġu mfakra ċertu atti ta' moħqrija li għaddu minnhom diversi annimali. Puntana l-ewwel ħaġa li biex nikreaw awareness lin nies mhux jaqbdu jonfu flus bla doċ mingħajr ma jaħsbu l-effett ta' dak li jagħmlu li wara ċertu choices li jagħmlu moħqrija kbira fuq dawn l-annimali innoċenti kif għamilna display. Fil-fatt matul din l-attività li saret bħala funeral għall-annimali kollha li mietu madwar id-dinja sforz il-moħqrija tqajjem il-punt dwar iż-żamma tal-annimali u kif il-bniedem jiddetta kif annimal għandu jgħix ħajtu. Aħna xirridu l-iktar ħaġa li aktar importanti għalina, il-libertà, il-paċi, l-għażla, dawn l-iktar affarijiet importanti u l-iktar affarijiet li nixtuhom dawn l-annimali minnhom.